fl-isptar Mount Carmel għandna servizz innovattiv ta' TMS fejn aħna waqt trattament sempliċement għandu depression ma rispondiċ għal kondizzjoni oħra. Fi bidu ta' trattament, fl-10 session, fl-20 session u fl-aħħar inkejlu il-response għad depression through questionnaire waqt tista' timmeppi eżattament x'inhu jiġri. Għax kultant il-memorja stess titradina, fis-sens jiena l-argument kelli response tajba treatment u mbagħad wara 6 xhur kelli relapse. U ngħid xejn ma jaħdem, kollox kien ħażin. Biex nitħares li l-data tgħid imma dak iż-żmien kien hemm response kont aħjar, imma inti kollok dak il-ċertu bias tal-memorja meta tkun depressed. Li tgħid fil-verità u ħażidni oħra ma kienx. U x'intara data toħloq dak il-cognitive dissonance tara li fil importanti li tixbor id-data mhux ħatamel kollox by intuition. Hemm ukoll dak il-fatalizmu ġieli esperjenzajtu jiena għax isek tħoss qed tażaq fl-ilma, isek tħoss li minn għalik li tlajt montanja mbagħad terġa' ssib ruħek fwiet u tħares li l-montanja rġajt tgħaddi minn dik tgħaddi minn dawk il-mumenti fejn tgħid xejn ma jaħdem mela jien imnejjek mela huwa momenti bes ħafna dak li inti tħoss li fallejt, tħoss li tibda tħoss li inti bissek li qisu kulħadd madwarek qed ikampa u inti m'intix qiegħed kampa u minkejja li speċjali naħseb li sirna soċjetà li nitkellmu ħafna iktar fuq il-mental health u kemm hu tajjeb li tiftaħ qalbek u hekk. Imma fil-verità naħseb fil-mumenti fejn kont l-aktar muġuħ kont inħoss wisq mistħija li naqsamha. Għalhekk forsi tinteressani dan it-topic tal-intimità fil-verità għax naħseb kont inkun kapaċi ħafna li pubblikament inġesti relazzjonijiet ma' nies li għandi bżonn inġestihom. Imma mbagħad ma tkunx tkun pisu, ma tkunx tkun pis la fuq in-nies li taħdem magħhom, la fuq il-familja, ma tix tkun dak il-bniedem li meta ltqajt mal-ħbieb il-ħin kollu tgor. You go on kind of, but it's tiring. It's tiring. U li għandha counterintuitive li jista' jkun wieħed mis-sintomi iktar delikati u li traduk ta' depression. Għax meta depression bniedem core symptoms nuqqas ta' enerġija, sfut ta' qalb, nuqqas ta' ġoj. Imbagħad għandek imma daw il-cognitive biases vera korroħ qed tħossok pis fuq kulħadd. Taħseb li ħaddejja n-nies, sens ta' helplessness, sens ta' hopelessness, dak l-emotional pain li kollox jinħass tqil, kollox jinħass żejjed. U jekk inti ħadd integraħ ġew l-identità tiegħek tgħidax jiena hekk, allura ħadd titlef l-opportunità biex xogħol tindirizza. Għax jekk hija xi ħaġa li hemm element bioloġiku fiha, allura dik nistgħu nindirizzawha u taf int anke mezzi farmakoloġiċi u int tħossok aħjar u ma jkun inbidel xejn minn barra. Allura hija totalment il-processing tagħna, il-perception tagħna tas-sitwazzjoni. Inti fil-mument li tlift il-kreattività, li tlift id-drive biex tadatta, id-drive ta' problem solving, issa tista' tkun ukoll eżistenzjali mhux qed ngħidu li imma dejjem tibqa' ġofina dik is-sens, dik ix-xrara li no matter what the-circostanzi we have to overcome, we have to jekk titlef dik il-biological ability. Issa ovvjament għax biological ability ma jfissirx li mediċina biss, x'anka bit-terapija, anke bl-imħabba, x'hekk tara n-nies madwarek qegħdin hemm u qegħdin jimbuttawk il qudiem daw kollha ħajjinuk biex toħroġ minn dik il-pożizzjoni. Imma ma rridux ngħidu għax jiena toħossni ħażin, għax jiena ħossni peace, mhux qed inkun effettiv meta nagħmel xejn li rid ħajti necessarjament hija parti mill-identità psikoloġika tiegħi. Jafhem elementi kbar bioloġiċi li qed jimmodellaw jew qed jiffurmaw dak il-proċess psikoloġiku. Mela tlaqna.